Il-Vanġeli jirrakkontaw mument importanti fil-ħajja ta' Ġesu meta jittieħed fid-deżert mill-Ispirtu u x-xitan iġarbu. Fil-Vanġelu ta' Salluqa li għadna kemm smajna u li nisimgħu fl-ewwel ħadd tar-Randan ta' din is-sena, ix-xitan jittentaħal 3 darbiet. Il-mulej ma jargumentax ma' x-xitan, xi ħaġa li jħobb jinsisti fuqha il-Papa Franġisku, jgħidilna ma' x-xitan toqgħodux tinnegozjaw u tirraġunaw. Ġesu jirrispondi bil-kelma ta' Alla. Ix-xitan ukoll juża l-kelma ta' Alla biex jittenta jfixkel Ġesu. Il-mulej jallimna l-fiduċja fir-rieda tal-Missier. Aħna u niġu tentati ejjew naħsbu wkoll li l-mulej laqa fuq it-tentazzjoni tagħna u li rebaħa bil-qawwa tal-kelma ta' Alla jagħtina wkoll f'din il-mixja tar-Randan il-qawwa li nelbu kull tfixkil bil-qawwa tal-kelma u l-preżenza u l-ħnina tal-mulej.